Art fil-Qajjenza fil-limiti ta' Birzebbuġa li kienet ġiet espropjata mill-Gvern Nazzjonalista fl-2012 trid tiġi ritornata lis-sidien sa nofs Jannar li ġej. Dan wara li l-Qorti Ewropea għad-Drittijiet tal-Bniedem ikkundannat lill-Gvern Nazzjonalista ta' dak iż-żmien talli espropja art mingħajr ma wera mqar biċċa evidenza li għamel dik l-esproprjazzjoni fl-interess pubbliku. Kemm il-darba l-Gvern ma jirtornax l-art ta' daqs ta' ftit aktar minn 500 metru kwadru, il-Gvern jiġi mmultat. L-art triangolari kienet ittieħdet mill-Gvern Nazzjonalista f'April ta' 8 snin ilu sabiex ikun hemm impjant tal-Ena Malta fejn jiġi maħżun il-gass fiċ-ċilindri iżda l-operat ta' dan l-impjant waqaf 3 xhur biss wara li ġiet espropjata l-art. Il-Qorti Ewropea għad-Drittijiet tal-Bniedem qalet li l-ebda xhud fil-każ ma wera prova għalfejn din l-art imbagħad inżammet mill-Gvern. Dan il-każ ta' espropjazzjoni huwa wieħed minn sensiela ta' każijiet ta' espropjazzjoni li sar l-istess sidien fuq artijiet fiż-żona tal-Qajjenza. Fil-fatt fix-xhur li għaddew il-Qorti Ewropea għad-Drittijiet tal-Bniedem ordnat lill-Gvern Malti biex iħallas 60,000 euro l-familja wara li sabitu ħati bi ksur ta' drittijiet tal-bniedem dwar art fil-Qajjenza Birzebbuġa li tajjat lill-familja. Liema art kienet ġiet espropjata fl-2012 fuq art li kienet diġà espropjata mill-istess familja fis-snin 70 u 80. L-art meħuda kienet ta' daqs ta' 648 metru kwadru. Il-familja li hija sit tal-art kienet qalet li l-art kienet ittieħdet biex twaqqa' il-valur tal-art in kwistjoni.